L-iskandlu ta' Stewart, il-membri tal-Labour jabbużaw mill-poter u l-kriżi tal-oli tal-ħajja. Dawn huma kollha sitwazzjonijiet li l-poplu Malti għadu qed jaffaċċja, sitwazzjonijiet li qed jaffettwawhom b'mod sieħ. Roberto Bela fl-ebda mument waqt intervista li kellu mal-Malta Today ma ta' soluzzjoni dwar se jaqbad jagħmel biex jindirizza kull waħda minnhom. Minkejja li l-qorti ddikjarat bħala null id-deal tal-isptarijiet, Roberto Bela għażel li jibqa' jaqbeż għal din il-kumpanija barranija u ma tal-ebda soluzzjoni biex pajjiżna jieħu l-miljuni lura li nsterqu mill-kuntratt li sar bejn il-Gvern u Stewart Healthcare. Id-diskussjoni li kellna fil-Parlament elenkajt il-fatti kif huma. Il-fatti ta' fejn Stewart b'mod evidenti ma noraċ il-konċessjoni fil-parti tal-investimenti illi kellha tagħmel. Wetqed biss parti mill-investimenti, ma wetqitx ħafna mill-investimenti li kellha tagħmel. Mistoqsi dwar il-bżonn ta' riforma fil-Korp tal-Pulizija, Bela qal li l-Korp tal-Pulizija huwa verament b'saħħtu, anke minkejja li fl-aħħar ġimgħat rajna nuqqasijiet kbar kif il-Kummissarju rrifjuta għadu s'issa jirrifjuta li jinvestiga persuni fil-poter li allegatament huma mċabsin mal-kriminalità. Saħħaħna sew il-Korp tal-Pulizija ir-riforma bdiet minħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija ġdid. U hemmhekk telqet riforma fih dan il-Korp tal-Pulizija u r-riżultati qegħdin hemmhekk ġew biex nagħti eżempju mill-mod kif il-fiduċja tal-pubbliku fil-Korp tal-Pulizija konsistentement reġgħet irripristinat ruħha. Bela ġie mistoqsi wkoll dwar il-kriżi tal-oli tal-ħajja, kriżi li qed iġġib lil Maltin u l-Awċin għall-kubtejhom. Ma jafux kif se jirnexxielhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Iżda l-Prim-Ministru fl-ebda mument ma ta' soluzzjoni għal dan. Jekk tgħidli ma jeżistix l-effett tal-inflazzjoni ngħidlek mhux minnu, in-nies qed iħossuh dak l-effett. Roberto Bela tkellem ukoll dwar il-każ tal-pompa tal-petrol li qed tkun proposta li ssir fi ġnien il-Kunsill tal-Ewropa fil-Gżira, fejn hawnhekk ma ċaħadx il-fatt li din se tkun qed issir minkejja oppożizzjoni ta' residenti u saħansitra esponenti tal-Partit Laburista.